سلموا لكم من القاوكم ألف تيت منوتي أهرا فلمكن مياي هيرمان والكمبانية فيجي لاين فين اللوم سلقكم ما برودوت اللي إنن بيعو خال داون لحار تلات سنين كنو تلات سنين تاسو تشيس għal dan il-prodott, bis għatem ħafna minnkom forsi minntomx konvinti, bis jien għandikom il-garanzija li dan il-prodott għandkom bżonnu id-dar taqkom. Pedu li għalfejn, bil-fors għandkom bżonnu, għalix skiken id-dar ikonna ħafna, bis ammont kbir ta' dawn is-skiken ikunu ma jaqtawx. Bis is-sikkina tibqa' ġdida f'jamant u x'vera. Sikkina ma taqtax, m'għandek xejn. Ullum ħanippreżentalkom kif tistgħu taraw il-sharpner ta' ditta Wenger. Kif tafu ditta Wenger m'għandha bżonn l-ebda introduzzjoni għaliex din tagħmel miljuni ta' skieken fis-sena. U dejjem kellhom problema meta sikkina ma tibqax taqta, għaliex sikkina ovvjament meta ttieħ xogħol tagħha ma tibqax taqtalek wara ċertu żmien, wara sitt xhur, forsi wara sena, wara sentej. Biss grazzi għal Wenger sharpner hekk qed nuru konfirmat li għamilnih ftit xhur ilu aħna fejn għamilna prova biex jiena nkun ċert ukoll x'qiegħed inbih. Hemmhekk kelli sikkina li kienet fil-kexxun, sikkina personali tiegħi ma kienx taqta u qed insinn din is-sikkina bix-sharpner tal-Wenger. Taddiha seba' darbiet ora daqsxejn. Ara daqsxejn. Issa hemmhekk qed naqta ta' dama. L-iktar ħaġa antipatka biex tinqata'. Normalment titaffeġ ta' dama meta tkun ta' dama friska b'mod speċjali. Għamma għed insinnu sikkina u koll tal-ħobs. Tal-ħobs, ġiri ta' snin. Tista u koll is-sin bil-Wenger sharpner. Araw daqxejn. Araw daqxejn. Kem tiġi sharp is-sikkina. Din mhijiex tajba biss għadjar, imma din għamel appell il-chefs kollha li jaħdmu fir-restoranti, naf li x-chefs ikollhom is-set ta' skieken tagħhom u normalment isinnu bil-mejla bit-tradizzjoni antika, biss jiena hawnhekk ukoll għandi il-Wenger sharpner biex norikom ukoll b'mod dirett kif taħdem din il-sharpner. Hawnhekk għandi sharpner li hija komda immens, jiġri handy, għandek ukoll il-guard għas-sejf. Din magħmula minn diamond carbides, ġifieri, il-fdalijiet ta' djamanti li jiġu proċessati flimkien ma' metal, għaliex kif nafu, djamant hija l-aktar oġġett b'saħħtu li jeżisti fid-dinja biex isin u jaqta' pratikament. Ħanulikom kemm hija faċli, ġifieri inti għandek is-sikkina, ili ma' hi sikkina, ġifieri hawnhekk ġibt set skieken kombinazzjoni la' qed nagħmel il-Wenger dawn is-Swiss knives eċċezzjonali. Biss għalkemm huma skieken tajbin ma' żmien meta inti qed tużhom. Ovvjament ħajkollok problema biex jaqtaw. Inti kull ma tittagħmel li tagħmel il-sharpner hawnhekk u taddiha minn fuq għal isfel. Kull ma tittagħmel seba' darbiet, okej, mhux qed nafas ħafna ġifieri, taddiha seba' darbiet u inti hija mod faċli biex issin. Din jista' jagħmilha kulħadd, jiġri m'għandekx għalfejn tkun professur biex inti issin is-sekkina, ġifieri m'għandek inkwiet ta' xejn. Barra minn hekk mhux skikan biss, immanki jekk inti għandek xi imqas li jiswa l-flus, naf li hawn ħafna ħajjatin li jiġu f'diffikultà kultant biex isinnu l-imqas jieħdu ħan xi ħadd partikulari. M'għandekx għalfejn. Jekk tinvesti fix-sharpner tad-ditta Wenger, inti tista' ssinn l-imqas tiegħek mingħajr ebda problemi ta' xejn. Kemm jiswa l-prodott? Il-prodott inġibulek wara l-bib tad-dar tiegħek u jiswa biss 24.95. Jiġifieri jekk inti għandek volum ta' skieken fil-kexxun tiegħek li mhumiex jintużaw, tarmuhomx. Please, tarmuhomx jekk jogħġobkom. Akkwistaw il-sharpner tal-Wenger u dawn is-skieken se ġibuhom ġodda fjamanti. Għaliex qed ngħidlek, jiena kelli ħafna skieken fil-verità fil-kexxun. Tajt ja se din sikkina ġdida, ħassra ħanarmija, għandek xalfejn, sinnom biex sharpner tal-Wenger u dawn is-skieken jiġu ġodda. Nagħmel appell qabel nalaq din ir-rokna. Il-butchers kollha jistgħu jċemplunna kif isegwuna dawk il-ħwienet li jbigħu il-ħut nafu kemm ikollhom skieken jaqtaw, għalhekk importanti li tinvestu f'din ix-sharpner tad-ditta Wenger. Nirringrazzjakom.